Eżatt ġimgħa wara li tħabbar il-Budget 2025, il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Pajjiż ta' Kwalità tkellem dwar in-numru ta' miżuri li jolqtu b'mod pożittiv lil eluf ta' familji Maltin u Għawċin. Waħda mill-miżuri ewlenin fil-budget u li taqa' taħt dan il-Ministeru dik ta' Children's Allowance fejn hawnhekk qed naraw kif għal darb'oħra dan il-pagament reġa' żdied €250 biex fi 3 snin iż-żieda laħqet €590. Din iċ-ċifra qabżet il-weda li kien għamel il-Partit Laburista fil-Manifest Elettorali Malta flimkien fejn kienet inweda żieda ta' €450. L-ewwel pagament ta' Children's Allowance minn budget ġdid se jingħata lil madwar 42,000 familja f'Diċembru bil-ġenituri jew kustodji jieħdu mal-€260 sa €500 kull 3 xhur għal kull wild li jammontaw għal madwar 62,000. Fl-ewwel 3 budgets ta' din il-leġislatura, Children's Allowance ħad tkun żidet €590, mentri il-pledge kien li tiżdied tul il-leġislatura tul il-5 snin €450. Nibdew metqu minn qabel is-sena d-dieħla għax il-Children's Allowance huwa wieħed mill-pagamenti li nantiċipaw li jitħallas din is-sena qabel ma tibda s-sena 2025. Miżuri oħrajn kruċjali huma dawk fit-tisjeħ tal-in-work benefit li minnu se jibbenefikaw 25,000 familja lotja ta' żwieġ li issa laħqet l-€1,000 u l-allowance ta' €500 fis-sena għal massimu ta' 3 snin meta tfal ikomplu jistudjaw wara 16-il sena. Minn din mistennija jgawdu mal-10,000 familja. Il-Ministru Falzon semma wkoll numru ta' miżuri fil-Budget 2025 li mistennija anke jikkontribwixxu biex ipattu għaż-żieda fl-infertilità baxxa ta' pajjiżna fosthom bit-child bonus lil min ikollu wilt jew jaddotta. Dan il-pagament illum ilaħħaq il-€500 għall-ewwel wilt, 1,000 għat-tieni wilt u bil-miżura ġdida €1,500 għat-tielet wilt jew aktar. Kien hemm ukoll iż-żieda fil-paternity leave għal missirijiet self-employed u l-foster care allowance li minn Jannar li ġej telet għal €120 fil-ġimgħa.